Il-qomet ta' Ġesù mill-imwiet huwa xi ħaġa fundamentali għall-fidi nisranija. Mingħajru ma ngħaddux fil-fatt huwa meqjus u ilu meqjus f'dawn is-snin kollha tat-twemmin tal-Knisja fl-2000 sena tal-Knisja. Bħala dak l-event fundamentali jiena ngħid sinek wa non, jiġifieri mingħajru ma ngħaddux. U din dan huwa t-twemmin anke li nsibu pereżempju f'San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu jgħid li kieku Kristu ma qamx verament mill-imwiet. Aħna nista' min jitħassarna għax il-fidi kollha tagħna tikrolla. Forsi jkun hemm min jgħid għax Ġesu neħduh bħala għallim twajjeb, eċetera. Imma il-verità, l-kredibilità ta' Ġesu tħollu torbot anke mal-wegħdiet li huwa għamel anke dwar innifsu. Meta Ġesu lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom jaħtieġ li bin il-bniedem imut imma mbagħad iqum. U allura il-fatt li Ġesu iqum il-mewt jissiġilla l-verità tat-tagħlim kollu tiegħu. U għalhekk qed nenfasizza din l-aspett sine qua non, mingħajru ma tgħaddix, jiġifieri tant huwa fundamentali dan din it-twemmin, dan il-fatt ta' Ġesu li hu mill-imwiet li verament il-fidi nisranija kollha ddur madwar dan l-event. Hawnhekk mhux qed nitkellmu biss dwar id-dixxipli ta' Ġesu xtaqu ikomplu it-tagħlim tiegħu. Hawnhekk qegħdin nemmnu jew nitkellmu dwar il-fatt li huma qalu li raw lil Ġesu imqajjem mill-imwiet, Ġesu irxu xtat rebbieħ fuq il-mewt u fuq id-dnub. U għalhekk anke l-fatt li jitkellem dwaru San Pawl jgħid aħna l-iktar nista' min jitħassarna kieku Ġesu ma qamx mill-imwiet, għax man m'hemmx laqas għalina l-wegħda tal-ħajja ta' dejjem, għax jekk Ġesu ma qamx mill-imwiet laqas għalina m'hemm ilqa' mill-imwiet. Imma tu San Pawl kien jaf li anke l-insara tal-bidu kienu qegħdin jintrabtu b'moralità iktar iebsa minn tad-dinja ta' madwarhom. Jekk il-popli kollha ta' madwarhom kienu jaċċettaw ċertu moralità iktar laxka fejn jidħol żwieġ. Anka kienu jaċċettaw id-divorzju inkluż il-poplu Ludi, il-Rumani, il-Griegi. U l-insara ma jaċċettawx propju ħabba twemmin ta' Ġesu. Dik diġà hija limitazzjoni kbira li huma qegħdin jintrabtu b'xi ħaġa iktar iebsa minn dak li kien hemm qabel. U allura l-ek San Pawl qed jenfasizza din il-ħaġa li aħna għall-ħares ma nemnux fil-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet, għax kieku kollox jikrolla, kieku anke s-sofferenzi tal-insara, l-persekuzzjonijiet li kienu reali, li kienu għaddejjin minnhom l-insara ta' żmienu, kieku kollox għal xejn, kieku kollox bla skop ta' xejn. Il-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet jagħti skop anke l-sofferenzi, anke l-idbatija tal-maħbubin tiegħu, anke l-persekuzzjonijiet. Il-fatt li Ġesu jgħu mill-imwiet ifisser li it-tagħlim tiegħu, dak li huwa għallem fil-ħajja tiegħu sakemm dam ħaj fost id-dixxipli tiegħu, anke dak li qalilhom wara, jiġifieri morru għamdu lil bnedmin x'għandruhom il-bxara t-tajba, allura jagħti ċertu urġenza lil din lir-rispons tagħna wkoll. Jiġifieri jekk jiena nemmen verament f'Ġesu li għamel imwiet, imma dan Ġesu li għamel imwiet jagħmel ċertu talbiet fuq, jagħmel ċertu requests mill-ħajja tiegħi, il-ħajja tiegħi ma tistax tibqa' l-istess. Jiena semmejt ta' San Pawl li jgħid li aħna kieku l-iktar nista min jitħassarna kieku Ġesu verament ma qamx mill-imwiet. Imma puntu il-kontroparti ta' dik jew in-naħa l-oħra tal-monita hi li jekk Ġesu qam mill-imwiet allura jiena ix-xorti għad għax nista' nipparteċipa f'dik il-qawmien. Imma dan ukoll jitlob il-kooperazzjoni, ir-respons tiegħi. Jekk Ġesu miet għal dnubieti, qam biex li jagħtini ħajja ġdida biex li joffri li wkoll l-istess rebħa fuq il-mewt u fuq id-dnub li għadda minnha u f'dik l-esperjenza, allura jiena wkoll kuljum imsejjaħ biex nirbaħ ukoll fuq il-mewt u fuq id-dnub. Jiġifieri dak kollu li huwa negattiv, dak kollu li huwa mudlam, dak kollu li huwa ħażen, dak kollu li huwa dnub fil-ħajja tiegħi, jiena imsejjaħ biex anke jiena insamru mas-salib tal-mulej biex jiena wkoll noħroġ irxu xtat miegħu. U din kienet ċara ħafna l-insara tal-bidu, ġifir l-insara tal-bidu kienu meta kienu jitamdu, kienu letteralment jinżlu jgħozzu fl-ilma, kienu jtuqhom majnata fl-ilma tal-fonti tal-mamudija jew inkella f'xi xmara, u kienu joħorġu mit-tarf ieħor bnedmin ġodda. U verament kienu jemnu m'għadniex jien ngħix imma jgħix Kristu fija. U din nsibu anke f'San Pawl f'diversi mill-ittri tiegħu jgħid Rumani 12 vers 2 jgħidilhom pereżempju timxux skont ix-xejra ta' din id-dinja għax intkom ħolqin ġdid, intkom bnedmin ġodda, intkom Kristu qiegħed jammar fikom u allura intkom tridu tgħixu b'dak il-mod. Naħseb li dik hija xi ħaġa importanti ħafna nżommuha f'moħħna, għax dan mhux sempliċiment biex nagħmlu festa ta' rirxorxt u biex ngħidu għax Ġesu hu l-King għax ħareġ rebbieħ, imma ovvjament din titlob minni wkoll li
jiena nejx skont dak it-twemmin. Ridik naħseb li hija xi ħaġa importanti ħafna li nżommuha. Mhux biss nibqgħu fuq level ta' twemmin, imma it-twemmin korrett irid jinżel imbagħad f'imġieba korretta wkoll, fi stil ta' ħajja reali, marbut ma' Kristu l-xorxt.